Ommi kienet iġġib it-tfal kull sentejn. Issa fem sewa senejt, fimt, city life u rural life. Mara u raġel puri, tajjeb, is-seks ma jużawx għal-pjaċir. Pall il-junfanti, kull 5 snin, ma jirsaqx liha meta jrid, il-junfant, meta tiġbdu, hija fjura, fimtni. Imma, hekk għandna l-irġiel, ommi u il-mara, kellha 8 tfal, kull sentejn, u very logical, għax tinnamra da xejn mal-mara u mbagħad għandek 9 xhur pregnant, tista' ma taqbad pregnant mill-ewwel, għandek kważi sena, u mbagħad tredda, għax qabel kien tredda kemm sabiħa ta' l-ħajja. Għandek sena, it-tifel irid il-mara, sider il-mara, taf inti, għax hija iġġorlik il-maħa, sobiħa immens l-affari, għax hekk l-aħjar fin-natura, l-omm iġġorlik il-maħa, tgħaddi sena, it-tifel jibda jimxi, imur forsi daqxej il-bot u jiġi r-raġel jerġa' jimmejtjaw ikollhom jiġi dak is-sentejn din. Issa, il-periodu riproduttiv ta' mara normali on ir-rural base, meta ngħid rural base ta' naturali, kollu sabiħ, kollu dinjituż. Fimta, il-mara għandha periodu ta' riproduzzjoni bej nadukat 15 sena, 18 sena, sa 40 sena. Għandha 12 tifel, and that's exactly il-Maltin x'kienu jġibu. 12 tifel. Issa, x'irrikjedi? Dak ifisser pensjoni għal-mami, għad-dadi. Tajjeb, kulħadd jgħix kif irid. Kellhom kollox li għandna aħna mhux bil-flus imma bil-familja. Iċ-ċentru tal-familja kien iti kollox pensjoni, entertainment, toħorġu flimkien, kompanija, politika, il-Prim Ministru kien ir-raġel u l-mara. Il-Papa kien ir-raġel u l-mara. L-altar kien il-mejda tal-ċina. Il-qassisin kienu it-tfal. Jiklu fl-imkien, l-ostja fl-imkien, jitolbu fl-imkien. Yeah, it's beautiful. And that is what was Paul. Kif daħlu dan nies illi ħalqhom meta jintuża biex jipaxbxu. Tajjeb, dawk raw illi għandhom ċerta omnipotenza għax qed jidhru bravi għax ħalqhom mhux qed jużaw biex jiklu biss, għandhom power fuq ħaddieħor bil-illużjonijiet. U l-illużjonijiet mbagħad bdew jiġu impenġijin bi vokabularju, int għandek vokabularju sabiħ immens aħjar minn tiegħi, u nammirak minn dak, imma ma naħsib li tirbaħ li mbagħad from the logical point of view, fimt? Absolutely. I will pass on that fucking challenge for sure. Mela, tlaqna?